video jismu Malta Cliff Diving 2011 u nġibet f'Malta f'Lulju minn grupp ta' żgħażagħ Ingliżi tetajiet qrib 18-il sena. Il-qbiż għalkemm perikolus huwa spettakolari. U għalkemm f'dan il-filmat li huwa miġbut u għedet jgħad mod professjonali għall-aħħar kollox jidher li jmur tajjeb u xejn ma jmur ħażin u ħadd ma jweġġa', fil-verità l-affarijiet jistgħu jmorru ħafna qar minn hekk. Kif żgur jistgħu jgħidu qatt ta' persuni li fl-aħħar jiem provaw jimitaw il dawn iż-żgħażagħ u spiċċaw ħażin. Fl-aħħar jiem f'Kemmuna kien hemm minn tal-anqas 4 inċidenti fejn żgħażagħ li pruvaw jimitaw lill-Ingliżi weġġaw u tieħdu l-isptar, uħud b'helikopter minħabba l-urġenza. Każ ieħor seħħ f'Manuel Island il-ħadd bil-protezzjoni ċivili kollha tiġbor żagħżugħ li weġġa daru u jaqbes minn ċintoli. One News għamel riċerka dwar min huwa dan il-grupp ta' Ingliżi li jgħixu għall-adrenalina tal-periklu. Jippromovu lilhom infushom fuq Storer blog u lan tagħhom hu illi jdaħħu bil-kbir lil kull min jara dak li jagħmlu, iduru pajjiżi biex isibu riski differenti. Matul il-jum One News irnexxu li jagħmel kuntatt ma' wieħed minnhom bl-isem ta' Drew Taylor. Staqsejnieh x'inhi reazzjoni tiegħu għal fatt li l-midja Maltija qed tattribwixxi dawn l-inċidenti għal video tagħhom. I think it's silly to blame us in our video for people getting injured, because people should be able to decide for themselves whether they're capable of doing anything similar to what we did. So we know our limits, we know what we're capable of. Lil Drew Taylor li ħares lejn dawn l-attivitajiet bħala sport, staqsejnieh x'għandu xi jgħid lil dawk li qed jitħajru jagħmlu bħalhom. Be careful, you've got to know what you're capable of and don't start from the biggest jumps first. You start small and make sure that you have a good technique and practice your technique until you have confidence in it to be able to do higher things. Intant sibna video ieħor ta' dawn iż-żgħażagħ fih wieħed minn dan il-grupp Toby Seagar li f'Lulju f'Malta irriskja mhux ftit u ma ġralu xejn, jiem wara f'pajjiż ieħor spiċċa ħażin. Minn hawn joħroġ li wieħed għandu dejjem jaħseb dak li jista' jiġri wara. Toby seta tilef biss iż-żewġ senniet ta' quddiem u waqgħad ċajt anke din il-biċċa xogħol iżda l-qabża li jmiss jekk ma toqgħodx attent taf tkun l-aħħar qabża tiegħek.